Il-Gvern ta' Robert Abela baqa' ma rnexxilux jeqret il-waiting list tal-isptarijiet u minkejja l-ħafna kliem sabiħ il-pazjenti għadhom qed jistennew f'xi każijiet anke xhur sħaħ. Fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Ian Vassallo bħalissa hemm 8791 individwu li qed jistennew appuntament għall-MRI fl-Isptar Mater Dei. Bħala medja kull ġimgħa qed jidħlu 895 referenza ġdida għal skens tal-MRI. Din il-waiting list tal-MRI tkompli titfadawl fuq is-sitwazzjoni preżenti fis-settur tas-saħħa hekk kif ħafna qed jilmentaw dwar il-management ħażin fl-isptar u l-fatt li l-Gvern ħalla dan il-qasam għarrieħu waqt li kien medi jipprova jsolvi l-kriżi tal-vitals. Apparti il-waiting list tal-MRI bħalissa hemm 1127 persuna jistennew operazzjonijiet ta' proċedura ortopedika li ilhom pendenti għal aktar mill-perjodu stipulat skont iċ-charter tal-pazjenti. Skont informazzjoni li ressaq fil-Parlament il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, il-lista ta' stennija għal partial knee replacement hija ta' 80 persuna, waqt li l-lista ta' stennija għal proċedura ortopedika total knee replacement hija ta' 896 persuna. Dan b'referenza biss għal dawk il-każi illi qabżu żmien ta' stennija stipulat skont iċ-charter tal-pazjenti. F'dak li għandu x'jaqsam ma' hip replacement bi żmien ta' stennija li huwa aktar minn dak stipulat mill-patient charter, din il-lista hija ta' 151 persuna illi għadhom qed jistennew. Diversi professjonisti mediċi qalulna illi minn din is-sitwazzjoni qed ibati mhux biss il-pazjent imma anke dawk kollha li jaħdmu fl-isptarijiet, dan għaliex il-pressjoni fl-aħħar xhur komplet tiżdied anke minħabba l-fatt illi m'hemmx staff biżżejjed. Apparti minn hekk, fil-każ tal-infermieri hemm pressjoni addizzjonali għaliex dawn tħallew fil-għama minħabba li sa issa għadhom mingħajr ftehim kollettiv ġdid.